Wara li nqabdu issa kollha qed jaħarbu milli jwieġbu. Il-Ministri kollha skomdi jitkellmu dwar id-deal ta' 100 miljun euro li kien preżentalhom Konrad Mizzi. Roberta Bela jaħrab lill-medja biex ma jistaqsuhx u Chris Fern issa kixfuh dejjem skont ir-rapport tat-Times li anki hu kien jaf b'kollox. Għal hekk biex l-affarijiet kompli tikkomplika ruha, diversi ministri ma jridux imissu ma din it-tema taħraq. Tiċħat li ma tiġi tqudiemkom il-klawżula tal-100 miljun tal-isptarijiet intom approvajtuha fl-istess jum? Mela diskussjonijiet li jsiru fil-kabinett huma trattament materja li tibqa' fil-kabinett. Però diġà ġew żvelati qatt ta' materji, qatt ta' punti. Inti xi tgħid dwar din l-approvazzjoni li intom għamiltu? Li dak li jiġi diskuss fil-kabinett jibqa' fil-kabinett. Għalkemm jibqgħu jiddefendu l-kuntratt skandaluż tal-isptarijiet. Jekk smur l-isptar ta' Għawdex tista' tara l-investimenti li sar li ċertament għamel qabża kwalitattiva il-qudiem fis-service provision fis-saħħa f'Għawdex. Ir-rapporti li ħarġu fis-Sunday Times tal-ħadd ikkonfermaw kif il-kabinett tal-Labor li għalih kien jattendi wkoll Roberta Bela meta kien konsulent ta' Joseph Muscat kien jaf b'din il-klawżola ta' 100 miljun euro li jagħmel Konrad Mizzi ma' Stewart Healthcare, tema li dwara lanqas is-segretarju tal-kabinett Mario Kutajjar ma jrid jitkellem. Xiġri fil-kabinett, wieħed ma jistax. Diġà żvelaw numru ta' punti diġà xħareġ mill-kabinett. Ma importax. Però dak kollu li kellix ngħid fuq dan il-każ diġà għadtu fil-qorti. Mistoqsi repetitament minn Net News, Mario Kutajjar ma rridx jgħid lanqas jekk qabilx ma dan id-deal ta' 100 miljun. Bilt però ma din il-garanzija ma dan id-deal? Mhux kompetu tgħid li naqbel u ma naqbilx. Dak li jiġri fil-kabinett nerġa' ngħid ma nistax ngħidu, dak kollu li kelli xi ngħid, kollu bil-mistoqsijiet kollha li kien hemm meħtieġa tistaqsini il-qorti weġibthom kollha. Kont taf però b'dan id-deal. Weġibthom. James Aronellu, Net News.